Afda fil-mulej u għamel it-tajjeb, għammar fl-art u tgħix moħħok mistrieħ. Qiegħed fil-mulej l-għaxqa tiegħek u jagħtik dak li tixtieq qalbek flimkien. Is-salvazzjoni tal-ġusti mill-mulej. Fi ħsieb il-mulej il-ħajja tat-tajbin u birtom jibqa' l dejjem. Il-mulej isaħħaħ il-mixja tal-bniedem, iwettqu u jitaxxaq bitriqtu flimkien. Is-salvazzjoni tal-ġusti mill-mulej. Dbiet mill-ħażen u għamel it-tajjeb biex tibqa' tagħmar għal dejjem. Il-ġusti jirtu l-art u jagħmru fija għal dejjem flimkien. Is-salvazzjoni tal-ġusti mill-mulej. Inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja, alleluja. Jekk xi ħadd iħobbni iħares kelmti jgħid il-mulej u missieri jħobbu u aħna niġu u nagħmru għandu. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal: wieħed minnkom ikollu għaddej qiegħed jaħrad jew jera. Meta jidħol mill-għalqa se jgħidlu ejja qisha u woqgħod għall-ikel, jew lesti li x'niekol ilbes il-fardal u newwilli sa ma niekol u nixrob jien u imbagħad tiekol u tixrob int. Jaqgħu se jrodlu ħajr lill-qaddej talli jkun għamel li ordnalu. Hekk ukoll intom meta tagħmlu kull ma tkunu ordnati jgħidu aħna għaddejja li ma niswew għal xejn. Għamilna biss dak li kedna nagħmlu. Il-kelma tal-mulej tifħejr lilek Kristu. Ħanejt kelma fuq il-qari tal-lum u ngħid kelma fuq il-qaddis tal-lum. Bħalissa qegħdin qbiegħ bdejna naqraw siltiet mill-ittra ta' San Pawl lil Titu. Din hija ittra pjuttost qasira lil dan l-isqof u qed jispjegalu il-ħajja nisranija. Qed jgħidu kif għandu jġib ruħu l-isqof. Illum qegħdin naqraw kif għandhom iġibu ruħhom ix-xogħ. Għaliex dan kollu? Għax ir-reliġjon tagħna mhix fl-astratt. Ir-reliġjon tagħna mhix flajru. Ir-reliġjon tagħna hija prattika. Tingħax fil-ħajja ta' kuljum. Għalhekk San Pawl jidħol f'dan id-dettal f'din l-ittra lil Titu? Ħaniftehmu ftit. Veru li din l-ittra hija lil Titu, imma f'dak iż-żminijiet l-ittri ta' San Pawl kienu jiċċirkolaw fil-knejjes l-oħra wkoll bħalma jsir illum. Tajjeb, jiġifieri din mhix ittra indirizzata biss lil Titu u l-komunità tiegħu, imma lill-insaru kollha. Ir-reliġjon tagħna mhix astratta, mhix flajru. Ir-reliġjon tagħna hija prattika fil-ħajja ta' kuljum. U għalhekk San Pawl jinżel fid-dettall kif għandhom iġibu ruħhom l-insara. Ix-xogħol ikunu żina għaqlejn serji meqjusa sħaħ fil-fidej u fl-imħabba u fis-sabar. Ara ftit kemm hu prattiku San Pawl. L-istess in-nisa x-xogħol għandhom iġibu ruħhom kif jixtaq lin-nisa qaddisa. Ma jqassux fuq l-oħrajn. Anqas ikunu l-sira tal-imbejt. Għandhom jagħmlu t-tajjeb biex hekk idarru n-nisa żgħażagħ iħobbu l-iżwieġhom u lil-uliedhom. Ikunu meqjusa, safja, nisa tad-dar, twajba u obbedjenti għal żwieġhom ħalli l-kelma ta' Alla ma titkasbarx. Mela San Pawl il-Titu qed jgħidu kif għandhom jgħixu l-insara.
Imma hemm raġuni oħra għalfejn jgħidlu dan id-dettalji kollha. X'inhi raġuni? Biex l-insara ikunu dawl f'dinja pagana. Fi żmien San Pawl meta qed jikteb il-Titu, mhux kulħadd kien nisrani. Aħna kultant illum nilludu ruħna li kulħadd nisrani, hawnhekk pajjiżna kulħadd nisrani. Mhux hekk mhux hekk. Il-nisrani ta' veru irid ikun dawl f'dinja pagana, f'dinja korrotta, f'dinja ħażina, f'dinja li tbedet mill-kelma tal-Alla, mill-Vanġelu. Il-nisrani mhux biss irid jgħix ħajja tajba, imma jrid ikun dawl jekk mhux dawl. Ma nafx is-sani jista' jkun. Ħanitkellmu fuq il-Vanġelu, Vanġelu qasim minn San Luqa. Ġesu qiegħed jgħid isma' wieħed minnkom ikollu għaddej qiegħed jaħrat jew jara, x'se jgħidlu isma' oqgħod bil-qiegħda ħansellik jien? Le ma tarax. U jispiċċa Ġesu. Hekk ukoll intom meta tagħmlu kull ma tkunu ordnati għejdu aħna għaddejja li ma niswew għal xejn. Għamilna biss dak li kellna nagħmlu. Tippretendejx iż-żejjed. Hawnhekk Ġesu donnu qiegħed ikisser il-pretenzjonijiet tagħna. Jiena nagħmel dmiri fuq ix-xogħol, jiena naf, jiena tabib, jiena professur, nagħmel operazzjoni u nippretendi li ġatuni il-flus minn taħt. X'jiġifieri żomm bil-mod. Qegħdin niżbaljaw. Jiena ħaddiem u għax nagħmel xogħol sew nippretendi li nieħu ma nafx xiex. Bil-mod. Aħna għaddejja li ma niswew għal xejn, għamilt dmiri. Daqshekk mhux nippretendi aktar. Fl-aħħar mill-aħħar aħna għaddejja li ma niswew għal xejn. Dak li nagħmlu Alla tawwulna, Alla permettihulna. Ħanitkellmu fuq il-Qaddis tal-lum. Illum qegħdin niċċelebraw il-San Ġosafat. Dan twilet il-Litwanja fl-1580 minn ġenituri ortodossi. Missieru kien jismu Giovanni. U missieru riedu jaqbad it-triq tan-negozju. U fil-fatt qabad it-triq tan-negozju sa meta kellu 15-il sena. Għax imbagħad ġietu l-vokazzjoni li jsir patri. Issa fi żmienu kien hemm ħafna ġlied bejn il-Knisja Ortodossa u l-Kattoliċi. Kien hemm xi 10 miljuni ta' Ortodossi li saru Kattoliċi marbutin ma' Ruma. U dan Giovanni, kif kien jismu, xtaq isir Kattoliku jingħaqad ma' Ruma. U sar patri ta' San Basilju ħal isem ta' Ġosafat. Mela kien jismu Giovanni u sar jismu Ġosafat għax kienu jibdu l-isem. U dan wara ftit sar abbati u ta' 38 sena sar isqof ta' Polosk. Ħadem ħafna dan San Ġosafat, ħadem ħafna biex iħajja lill-insara l-Ortodossi ta' żmienu biex jingħaqdu ma' Ruma. Kienu laqbuh ħallil tal-erbieħ. Kien jippredka u jqara l-kull fejn tiġih l-okkażjoni, fl-għelieqi, fl-isptarijiet, fil-pjazzett, ikun fejn ikun. U wassal il-Vanġelu ta' Kristu u it-tagħlim ta' Ruma, it-tagħlim tal-Knisja ta' Ruma. Tajjeb biex jingħaqdu isiru Kattoliċi. Naturalment l-Ortodossi ma ħadux peċ il-bjaħ
U darba minnhom kienet għandu 43 sena. Darba minnhom nazbuh u qatluh. Dan San Ġosafat, illum qegħdin niċċelebraw it-tifkira tiegħu jgħin jitolbu l-mulej biex jagħtina l-kuraġġ li kellu hu, il-ħila li kellu biex jikkuntattja lill-oħrajn u jħajjar lill-oħrajn għall-għaqda ma' Kristu. U nitolbu lill-Alla li ħalaqna biex inħobbuh u naqduh f'ħutna sabiex jenna nwettqu l-pjan tiegħu għalina. Ngħidulu wetta xogħol idejna mulej. Wetta xogħol idejna mulej. Għall-Papa, l-isfijiet, is-saċerdoti u daw kollha li jaqdu fil-Knisja sabiex ikunu dejjem lesti li jaħslu riġlejn l-oħrajn bl-imħabba u l-umiltà ta' Kristu nitolbu. Wetta xogħol idejna mulej. Għal paċi bejn il-bnedmejn sabiex bis-sem ta' kulħadd tinbena dinja aħjar nitolbu. Għaż-żgħażagħ li għaddejjin minn xi diffikultajiet biex isibu nies li jgħinuhom jibnu fiduċja fihom infushom u fil-ħajja nitolbu. Għal din il-komunità nisranija sabiex minn jum għal ieħor tikber fil-fidi u fl-imħabba nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-koll li ġejna din l-Ewkaristija, għatina li niskopru l-ħajja nisranija fid-dettalji tagħha kif rajna fl-ewwel lezzjoni u ngħixuha fid-dinja ħażina tagħna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għal dawk kollha li se niltaqgħu magħhom illum, għal dawk li għallunna biex nitolbu għalihom jew għednihom it-talb tagħna u nitolbu b'mod speċjali għal morda kemm dawk li jinsabu fl-isptarijiet kif ukoll dawk li jinsabu fid-djarhom, għal dawk li jduru bihom u nitolbu għal dawk li għaddejjin minn mumenti diffiċli fil-ħajja biex ma jaqtgħux qalbhom minn ma jafdaw fejk nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għal pajjiżna u nitolbuk għal paċi fid-dinja, mulej għatina il-paċi tiegħek nitolbu. Nitolbu wkoll għat-tfal u ż-żgħażagħ tagħna, nitolbu għas-saċerdoti, nitolbu għall-katekisti u l-għalliema, mulej żomm idejk fuqna l-koll nitolbu. Mulej fik aħna niskennu u minn għandek nitolbu l-għajnuna sabiex ħajjitna ssir dejjem iżjed tixbaħ lill-ħajja ta' Kristu li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Thank you.
nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla taħnina bla tarf, sewwa bil-barka tiegħek fuq dawn l-offerti u wettaqna fil-fidi tiegħek li San Ġosafat stqarra sabit tixrid ta' demmu bi Kristus Siedna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr. Għaliex San Ġosafat ħal martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmu jagħti xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb. Meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha, sewwa sew fejn hemm id-dgħajjef u ssaħħaħ lil minnu nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhed għalik bi Kristu Siedna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda intennu lill-kobor tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajh ibati ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, jinħabbru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċekont nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek Robert Ferrante li jogħġbok issejjaħlu għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kifu bil-magħmudija miet fibnek u bħal ibnek, hekk ukoll fibnek u bħal ibnek jilxox ta' l-ħajja. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbu. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Ġorġ Preka, ma' San Ġosafat, ma' l-Apostli u l-Qaddesin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem.
ejjew nitolbu kif għallimna u rridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missiena li inti f'ismewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna d-dubietna bħalma nafru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem midnub u imħallsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apposti tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi, la tħarrix lend nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija, inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Dan il-ġisem bid-dem għad-testija għahlisni meħtijiet kollha u minn kull ħażin. Żommi lejn il-kmandamenti tiegħek. Tħallina qatt minferet minnek. Danu l-ħaruf Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħejjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlejx li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħaresni għal-ħajja tiegħi.
bil-wiefa ngħidu flimkien ir-ringrazzjament wara tqalbejn, ruħ ta' Kristu qaddisti, ġisem ta' Kristu salvan, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu aħsilni, passjoni ta' Kristu sabbarni, Ġesu ħanin ismani, fil-pjagi tiegħek aħbini, tħallina qatt ninferet minnek, mill-għadu ħażin ħaresni, fis-sija ta' mewti sejjaħli, ġewwa ħdanek il-qani biex mal-anġli u l-qaddisin tiegħek infaħrek għal dejjem ta' dejjem amen. Qegħdin fix-xahar tal-Erbieħ ngħidu flimkien, Sinjurati lill-Erbieħ, id-dawl ta' dejjem u l-mistieq. Sinjurati lill-Erbieħ, Sinjurati lill-Erbieħ, nitolbu. Għatina mulej li din il-mejda tas-sema timlina bl-ispirtu tal-qawwa u s-sliem biex fuq l-eżempju ta' San Ġosafat bil-qalb kollha nagħtu ħajjitna għal ġieħu l-għaqda tal-Knisja tiegħek. Bi Kristu siedna. Ħanejdu tlieta Marjiet li talbet il-Madonna stess minn dan is-santwarju nofruhom skont l-intenzjonijiet kollha tagħna. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imberek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imberek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imberek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. Madonna ta'